It-tnejn filgħodu il-Partit Nazzjonalista organizza konferenza permezz ta' Skype mal-operaturi fis-settur tal-istabbilimenti tal-ikel pa' ristoranti u l-bars kif ukoll dawk fil-qasam tal-ospitalità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tkellem dwar kriżi li qatt ma rajna bħala u li l-ewwel settur li ntlaqat ħażin miċ-ċirkostanzi preżenti kien propju dak tal-catering u l-ospitalità. Huwa spjega kif il-kriżi għal dawn l-oqsma se tkun waħda fit-tul e kif mistenni li jkunu l-aħħar li jiġu fuq saqajhom anke wara li kollox jerġa' lura għan-normal. Adrian Delija qal li l-Oppożizzjoni diġà għamlet il-proposti tagħha lill-Gvern sabiex dawn l-oqsma ikollhom aktar sostenn. Fost il-proposti l-Oppożizzjoni talbet li l-Gvern jagħti nofs paga medja lil ħaddiema f'dawn is-setturi li jitnaqsu il-kontijiet ta' dawlu l-ilma lill-operaturi b'50%, li dawn l-operaturi jiġu eżentati milli jħallsu l-kontribut tagħhom lill-Awtorità ta' Turiżmu u li jingħataw moratorju fuq is-self għal 6 xhur wara li jerġgħu jibdew joperaw. Min-naħa tagħhom l-operaturi tkellmu dwar it-tħassib kbir li għandhom u talbu li jsir qafas legali u finanzjarju biex jisostni lin-negozji wara li jerġgħu jibdew joperaw. Adrian Delija ħabbar li l-Partit Nazzjonalista qed joffri pjattaforma li tgħin pariri professjonali lill-operaturi f'dawn l-oqsma u wieqed li din il-pjattaforma se tinżamm anke wara li għaddi dan iż-żmien ta' sfida. Flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista pparteċipaw f'din il-konferenza bi Skype iż-żewġ viċi kapijiet tal-Partit Nazzjonalista David Agius u Robert Arrigo, kif ukoll id-Deputat Nazzjonalista Herman Schiavone u Andre Grech, President tal-Forum SMEs tal-Partit Nazzjonalista.